il-Partit Nazzjonalista ser ikun oppożizzjoni serja, oppożizzjoni kredibbli, però fuq kollox oppożizzjoni viġilanti. Oppożizzjoni b'saħħitha, oppożizzjoni li tagħmel skrutinju, oppożizzjoni illi titlob il-kontabilità, oppożizzjoni li teżiġi it-trasparenza, oppożizzjoni illi tqiegħed l-interess tal-poplu Malti Wawċi l-ewwel u qabel kollox. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borch, waqt dibattitu fil-Parlament marbut mal-indirizz tal-President ta' Malta fil-ftuħ statali tal-15 il-leġislatura. Fil-Parlament Elix Borch fetaħ id-diskors tiegħu billi sellem lill-President ta' Malta u rringrazzja d-diskors ta' nhar is-Sibt li għadda. Fl-istess waqt saħaq li d-dmir tal-Kamra u li taqdi lill-poplu b'serjetà, integrità u responsabilità. U kien hawn fejn Elix Borch sostna li r-rispett lejn l-għażla tal-poplu ifisser oppożizzjoni attiva li tagħmel skrutinju, titlob kontabilità u tesiġi it-trasparenza. Għal żmien rajna politika li tgħix għall-mument. Politika li tpoġġi il-konvenjenza fuq il-prinċipju. Politika li l-Istat ġabitu estensjoni tal-partit. Dan mhuwiex tajjeb għal pajjiżna, fuq kollox dan mhuwiex tajjeb għal poplu Malti u Wawċi. L-Istat mhuwiex il-Gvern, imma n-nies. L-istituzzjonijiet mhumiex tal-Gvern, imma huma n-nies. Il-finanzi pubbliċi mhumiex tal-Gvern, imma tan-nies. L-art pubblika mhijiex tal-Gvern, imma tan-nies. Fuq kollox il-poter mhuwiex tal-Gvern, imma tan-nies. Elix Borch saħaq dwar il-fatt li l-poplu jrid riżultati konkreti fil-ħajja ta' kuljum, differenza fil-prezzijiet, fit-toroq, fl-isptarijiet, fl-iskejjel, fil-komunitajiet u fil-kwalità tal-ħajja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-pressjonijiet li affaċċjaw il-familji, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti u n-negozji żgħar u qal li dawn jistennew serħan il-moħħ, dinjità u opportunitajiet reali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li demokrazija b'saħħitha teħtieġ gvern li jmexxi u oppożizzjoni li tissorvelja. U saħaq li l-Istat, il-finanzi pubbliċi u l-poter huma tan-nies u mhux tal-Gvern u li l-kontabilità u t-trasparenza huma obbligi fundamentali. Elix Borch wiegħed li l-oppożizzjoni mhux se tkun passiva matul din il-leġislatura, iżda se tkun gvern alternattiv li jipproponi soluzzjonijiet li jpoġġu fiċ-ċentru lill-poplu Malti u Wawċi kollu.